Sbieħ il-jum tal-ħadd, stambaħna perjodi xemxin li persistew matul il-jum. Minkejli kienu mżewqin ukoll bħal bit tax-xita. Il-qilla tarjih is-sokta wkoll mal-jum tant li f'waqtiet laħħaq il-qawwa tarjifnu, partikolarment fl-inħawi fejn jaqbel tal-Gżejjer Maltin. Li jisu jinaddaf l-arja. Allora nħossni iktar b'enerġija għalhekk nieħu pjaċir anke noħroġ fir-rieħ. Hemm xi partijiet tal-Gżejjer Maltin fil-inħawi fejn jaqbel ir-rieħ fejn il-karozza kważi bdiet titried bil-qilla tar-rieħ. U minkejja llum huwa iżjed kalm anki l-baħar u hawnhekk nistgħu wkoll nosservaw il-mewġ fil-fliegu bejn Malta u Għawdex. F'xi waqtiet il-baħar kien imqalleb ħafna. Minkejja is-servizz tal-vapur tal-Gozo Channel kien sospiż mal-lejl. Mal-għodwa reġa' beda jaħdem bir-rotta ta' wara Kamuna minħabba l-maltemp. Qatt qisu kif tfaċċa minn wara Kamuna kien naqra imqalleb mhux ħażin. Mewċoli. Kien hemm naqra mewċoli iva. L-għada ta' maltemp qawwi, dawk li riħat qawwija, dik ix-xita qawwija f'xi nħawi anki silġ, illum feġġeġ ġurnata sabiħa. Sajf inħobbu ħafna, però mbagħad dan it-temp dak il-baħar hekk imqalleb tara dik is-saħħa tan-natura toġobni mbagħad ma jkunx hawn nies u tuħu break mill-crowdedness li għandna Malta. Ġifieri anke dik biss meta niġu hawn ma jkun hawn ħadd tara fil-fatt dak li sbaħ ħaġa. Traffiku fem, ikun hemm inqas għax in-nies ma joħorġux. Il-Maltin ishom tant imdorrin fix-xemx. L-isbaħ għax nieħdu break mix-xemx u hekk għax differenti mis-soltu jien iddejjaqni ħafna x-xemx għax nħoss ħafna sħana wkoll. Iltqajna wkoll ma' min saħansitra jistenna dan it-temp biex imur jiġri xi ġirja. Ħafna nħobbu. Għala. Għax bidla misħana li konna fis-sajf u kull żmien fih is-sabiħ tiegħu. U x'toqgħodu tagħmlu meta jkun hekk dan it-temp? Jien is-soltu nħobb noħorġ niġri. Meta tkun ix-xita. Mela, dik l-isba' ħaġa. Irħejna li natura ta' Maltaħa kif mal-jum bdejna nilmħu iżjed u iżjed persuni jieħdu vantaġġ mill-arja friska u jerħula lejn ix-xtajtiet għal xi passiġġata friska fuq ir-ramel bir-rieħ jileġġ u tiżbit tal-mewġ mal-blat.